Is-Segretarju Parlamentari Chris Sajt meta kien qed jattendi għal attività fl-unika blokka żviluppata fi Smart City qal li kien impressjonat b'dan l-iżvilupp. Nista' ngħidlek biss li l-ewwel darba li ġej ġo Smart City u impressjonat bix-xogħol li sar hawnhekk fi Smart City. Madankollu ma kienx kapaċi jgħid kemm s'issa fetħu kumpaniji ġodda fi Smart City u kemm kienu impjegati n-nies fil-qasam tal-informatika. Sissa ma kien impjegat ħadd mill-4500 impjieg ġdid fil-qasam tal-informatika li wieħed il-Gvern qabel l-aħħar elezzjoni. Skont il-Ministru Ostingat il-kumpanija minn Dubai m'għadix obbligata li toħloq dawn l-impjiegi u dan wara li l-Gvern naqas li jonora l-obbligi tiegħu. Fosthom dik li żar mal-pumping station bil-konsegwenza li l-proġett waqa' lura. Chris Sajt qal ukoll li l-Gvern ma ħarġ flus għal dan il-proġett għaliex huwa wieħed privat. Dan huwa żvilupp privat, ġifieri l-Gvern mhux qed joħroġ flus għal dan il-proġett. Madankollu fil-Parlament irriżulta li biex il-Gvern tal-Art fil-kalkara lil Smart City kellu joħroġ 15 miljun euro.